L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien id-dixxipli kienu jżommu sħiħ fit-tagħlim tal-Apostli u fl-aqda ta' bejniethom, fil-qsim tal-ħobs u fit-talb. Waqa' mbagħad il-biża' fuq kulħadd, għax ħafna kienu l-mirakli u s-sinjali li kienu jsiru permezz tal-Apostli. Dawk kollha li kienu jemnu kienu ħaġa waħda. U kienu jaqsmu kollox bejniethom, ibiegħu ġidhom u kull ma kellhom, u jaqsmu t-tħul bejn kulħadd skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. U kuljum kienu jmorru fit-tempju flimkien, jaqsmu l-ħobs fid-djarhom u jissieħbu flikel, biqlub ferħana u safja. U kienu jfaħru lill-Alla, u l-poplu kollu kien iġibhom. U minn jum għall-ieħor, il-mulej kien iżidilhom magħhom lil dawk li jkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu liet Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħatejt dar Aaron għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. B'saħħithom kollha mbuttawni biex naqa', imma l-mulej tani l-għajnuna. Qawwa tiegħi u għana tiegħi l-mulej, u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Għajjat ta' ferħ u rebħ fl-erejjex tat-tajbin. Il-lemnija tal-mulej għamlet ħojjeġ ta' ħila. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħ dan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan u l-jum li għamel il-mulej ħa nifirħu u nitennew fih. Faħru lill-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imbierek Alla u missir sidna Ġesu Kristu, li fil-ħniena kbira tiegħu reġa' wilidna għal tama ħajja bil-qawmin ta' Ġesu Kristu mill-imwiet. U għal wirt li la jitħassar, la jittebba, u lanqas jinxef. Dan il-wirt u merfuħ għalikom fis-sema, għax intom tinsabu taħt il-ħarsin tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom, li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu imqar jekk issa, għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi. Bħalma d-deb li jintem jgħaddim il-prova tan-nar, hekk tgħaddim il-prova l-fidi tagħkom, li tiswa aktar mid-deb biex ikun jisħoqilha tasal għat-tifħir, għal-glorja u għal-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu, għal-kemm ma rajtuhx, intom tħobbuh. Fih, għat li jissa minntom xtarawh, intom temnu. Fih, intom tifirħu b'ferħ glorjus li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qatt f'nofshom u qalilhom islim għalikom. Kif qal hekk, u rihom idejh u ġembu. Id-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom islim għalikom. Kif il-missier bat lili, hekk jiena nibgħat lilkom. Kif qal hekk, nefaħ fuqhom u qalilhom
Hudu l-Spiritu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura, u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu t-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna lill-mulej. Iżdu qalilhom, jekk ma narax fideh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħed sibej fuq il-marka tal-imsiemer u jidi fuq ġembu, jien ma nemminx. Tmintin wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibin kienu magħluqa, imma Ġesu daħal, qatt f'nofshom u qalilhom islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas, ġib sebek hawn u wara jdejja u ressaq idejk u qiegħda fuq ġenbi. Tkunx bniedem bla fidi, iżda hemmhekk. Wieġeb Tumas u qallu mulej tiegħi u alla tiegħi. Qallu Ġesu, emmint għax rajtni. Ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb, iżda dawn inkidbu sabiex intom temnu li Ġesu u l-Messija li ben ta' Alla. U biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulejm.